Meta kien qed jitkellem fil-Parlament fl-istadju tat-tieni qari dwar l-abbozz ta' liġi għal ħolqien ta' aġenzija dwar l-aġenti tal-proprjetà, il-Ministru għall-Artijiet u l-Implementazzjoni tal-Programm Elettorali Stefan Zrinzo Azzopardi qal li lan ewlieni ta' din il-liġi u li tingħata protezzjoni sħiħa li drittijiet tal-konsumatur meta jkunu qed isiru transazzjonijiet tal-proprjetà. Il-Ministru qal li meta nitkellmu dwar dan il-qasam din il-liġi trid tagħti s-serħan il-moħħ lill-konsumatur li min qed jippreżenta ruħu biex jikseb is-servizz tal-aġent tal-proprjetà dan ikun imħarreġ biżżejjed u li għandu xi forma ta' ċertifikazzjoni mill-Istat. Tenna li hu importanti wkoll li aġenti simili jkunu mħarġin u li anke jkunu kompetenti biżżejjed biex jagħmlu dak ix-xogħol. Kemm xi ħadd li huwa intermedjarju f'dak it-tranzazzjoni huwa importanti illi jkollna nies tal-affarijiet tagħhom li jirrappreżentaw u jgħinu lin-nies bis-serjetà u b'mod korrett u etiku fil-mod kif jagħmlu dik it-transaction. Zrinzo Azzopardi spjega kif din l-Aġenzija l-ġdida se titwielet wara li kienet waqfet taqsima posta u li sallum il-ġurnata hi responsabbli mill-liċenzjar tal-aġenti tal-proprjetà. Wara li saret analiżi tax-xogħol li qed tagħmel din it-taqsima, inħasset il-ħtieġa ta' aġġornament u aktar kjarezza dwar dan il-qasam. Bil-Gvern jieħu deċiżjoni li waslet għal bżonn ta' liġi li tirregola dwar min jista' jkun aġent tal-proprjetà, xi kwalitajiet għandu jkollu u x'tip ta' regolamentazzjoni hemm bżonn biex dawn jaqgħu taħt qafas regolatorju b'saħħtu. Bl-informazzjoni li nġabret s'issa u bis-sorveljanza tas-settur, ir-regolatur se jkun jista' jinforza l-liġi u jara min suppost jopera dan il-qasam u min mhux suppost jopera ibagħti l-konsegwenzi. Il-Ministru Zrinzo Azzopardi tkellem ukoll fil-qasam ta' tranzazzjonijiet ta' proprjetà immobbli. Hemm ukoll bżonn li jkomplu jiġu aġġornati s-sistemi kollha, bħal pereżempju reġistru tal-artijiet li għadu ma żviluppax biżżejjed biex iwassal għal iktar effiċjenza fis-settur. Lura fis-snin 80 illi Malta jkollna land registry illi jkollok il-proprjetà reġistrata ġo land registry u mhux bis-sistema tar-riċerki illi ilha magħna għal mijiet ta' snin. Nagħmlu din l-evoluzzjoni illi twassal għal bidla radikali, mhix bidla li tista' ssir millum għal għada, però bidla li tkun bi strateġija, b'viżjoni, b'dati ċari, biex ngħidu hekk b'kunsens l-aktar wiesa'